Joseph Buġeja, iċ-chairman il-ġdid tal-Assoċjazzjoni tal-Operaturi ta' Tractors u Trailers, l-atto, tenna id-diżapprovazzjoni tiegħu għad-Direttiva Ewropea magħrufa bħala Emissions Trading System li diġà bdiet titfa' piż proporzjonat fuq pajjiżna bħala gżira li tiddependi sew fuq it-trasport bil-baħar. L-ITS Directive f'dak li rigwarda Malta u l-ekonomija tagħha, ekonomija importanti li qiegħda tikber kontinwament, hija penalizzanti. Mhijiex favur Malta illa għaliex aħna gżira m'għandniex alternattiva ħlief li nużaw il-baħar biex it-trailers li jabu l-merkanzija jew jieħdu l-merkanzija fl-Ewropa irridu jsir it-traġitt minn port Taljan f'dal każ għal Malta. Ġifieri direttiva li forsi l-lan oriġinali tagħha huwa tajjeb imma għal Malta fil-każ ta' Malta qed niġu penalizzati. It-taxxa l-ġdida marbuta mad-baħħir tal-vapuri tal-merkanzija ġiet introdotta mill-Unjoni Ewropea fil-bidu ta' din is-sena f'eżerċizzju ta' one size fits all. Din id-direttiva sabet saħansitra spalla u approvazzjoni minn Roberta Metsola, il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista u President tal-Parlament Ewropew, minkejja li inġusta kontra pajjiżna u l-konsumatur Malti. Metsola iddeskrevi din id-direttiva bħala storika u kruċjali. Is-sitwazzjoni mhijiex favur Malta, mhijiex ġusta fuq Malta, la bħala trailers u laqqas bħala Freeport għax ħadpoġġina fi żvantaġġi kbar u jħallas il-konsumatur għal dastant naħsbu aħna li hemm bżonn li jsir ħsieb serju fuqha jew tiġi ritirata jew tiġi riviżitata b'mod għax inġusta fuq il-pajjiż tagħna. Iċ-chairman il-ġdid tal-atto spjega li l-assoċjazzjoni tirrappreżenta lill-operaturi Maltin ta' trasport bit-triq fl-industrija tal-loġistika u li huma kruċjali biex jaqdu lil pajjiżna mal-bqija tad-dinja bis-servizzi tagħhom. Fil-fatt il-membri ta' din l-assoċjazzjoni jgħoddu madwar 70% tal-importaturi u esportaturi f'pajjiżna f'industriji differenti. Buġeja li għadu kemm daħal għal din il-kariga ġdida tkellem ma' News dwar kemm hu kruċjali dan is-servizz f'pajjiżna u l-volum kbir ta' xogħol li jsir kontinwament bejn dħul u ħruġ minn pajjiżna. U biex wieħed jibda jifhem daqsxejn kemm hu importanti, il-membri tal-assoċjazzjoni tal-atto ma' kull ġimgħa jimmaneġġjaw ċirka medja ta' 1300 trailer fil-ġimgħa bejn dħul u ħruġ u qed jista' jifhem mill-ewwel l-importanza tal-importazzjoni tal-primu materja, ikel, dak li ġa supermarkets u l-esportazzjoni tal-prodott Malti.